dak kollu illi għamilna u dak kollu li qegħdin nagħmlu nistgħu niġbruh f'kelma waħda. U dik hija l-kelma ottimizmu. Kien b'dan il-kliem li l-Prim Ministru Joseph Muscat ta' bidu għal attività politika li saret il-ħadd fiċ-ċentru Laburista Iż-Żejtun. Spjega kif il-gvern preżenti diġà ta' lil poplu Malti wawċi dak li kien imwiegħat lilu. Ħidma li se tibqa' għaddejja permezz tal-baġit li se jkun ippreżentat nhar it-Tnejn. Il-Prim Ministru Muscat fil-waqt li jinsab konxju li għatfadal xi jsir, żied jgħid li n-nies jafu li dan huwa gvern li jaħdem u jwettaq. Staqsa jekk Malta llum hix aħjar minn dik li kienet 18-il xahar ilu. In-nies kollha l-maġġoranza silenzjuża fis-skitta darhom tammetti fil-qalb ta' qalba, irrispettivament lil min tivvota jew ma tivvotax. Li llum hemm gvern illi qed jaħdem u qed iġib ir-riżultati ferm aktar mill-gvern illi kien hemm qabel. Il-Prim Ministru semma n-numru ta' miżuri li għamel dan il-gvern biex pajjiżna jkun aħjar bħal Child Care Centers b'xejn, żieda fl-istipendi, l-Unjoni Ċivili u traħħis fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Ħaddieħor kien jgħidilna idrawhom il-kontijiet għoljin. Aħna l-familji ngħidulkom idrawhom il-kontijiet irħas għax hekk ħajkomplu jkunu anke din is-sena wkoll. Fiż-Żejtun il-Prim Ministru semma kif persuni li kienu xettiċi dwar il-Partit Laburista illum jaħsbuha mod ieħor. Illum il-ġurnata dawk in-nies taf jgħidulek qatt ma stennejna li l-ekonomija ħatkun immexxija tant tajjeb daqskemm hija immexxija llum. Il-Prim Ministru qal li l-ottimizmu jinsab kemm fil-familji Maltin kif ukoll fin-negozji. Il-Credit Rating Agency tan-nies f'darhom, il-Credit Rating Agency tan-negozji Maltin u l-Credit Rating Agency internazzjonali kollha qed jaqblu li dal-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba.